Salm numru 20. Talba s-sultan fi żmien il-gwerra. Jisimek il-mulej fi żmien in-niket. Iħarsek l-isem ta' Alla ta' Ġakob. Mit-tempju mqaddes tiegħu jibgħatlek l-għajnuna u minn Sion jagħtik is-saħħa. Jiftakar fl-offerti tiegħek kollha u jilqa' bil-qalb is-sagrifiċċju tiegħek. Jagħtik dak li tixtieq qalbek u jtemm ħsibijietek kollha. Naqbżu bil-ferħ għar-rebħa tiegħek. Nollu l-bnadar f'isem Alla tagħna. Jagħtik il-mulej kull ma titolbu. Jien issa naf li l-mulej irebbaħ lis-sultan il-midluk tiegħu u jwieġbu mis-sema mqaddes tiegħu bir-rebħa qawwija tal-leminija tiegħu. Xi wħud fil-karrijiet, oħrajn fi żwiemel. Imma aħna f'isem il-mulej Alla l-qawwa tagħna. Huma jixxenglu u jaqgħu, imma aħna b'saħħitna weqfin fuq riġlejna. Mulej, salva s-sultan. Weġibna meta nsejħulek.